Wara li xarilu ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali u l-Istitut Forensiku tal-Olanda fuq kollaborazzjoni forensika għal iktar ġustizzja, issa tħabbar li mill-ġimgħa d-dieħla 14 l-uffiċjal tal-Pulizija mill-qasam forensiku ser jibdew taħriġ intensiv fuq il-qasam. Taħriġ li ser isir b'mod teoretiku u prattiku minn esperti Olandiżi li ilhom snin twal f'din is-sena u allura jistgħu joffru taħriġ professjonali lill-uffiċjali Maltin. Dan huwa t-tieni pass importanti li ttieħed din il-ġimgħa fil-qasam forensiku f'Malta, hekk kif il-jiem li għaddew rajna l-ftuħ tal-laboratorju tad-DNA li issa ser ikun qed jiddependi mill-kampjuni li dawn il-pulizija mħarġa ser ikunu qed jipprovdu. Dana ikompli max-xogħol li kellna din il-ġimgħa wkoll bil-ftuħ tal-laboratorju biex jiġbru dawn il-kampjuni u bekk ikollna aktar ġustizzja. L-istħarriġ huwa magħmul minn 5 ġimgħat ta' eżerċizzji teoretiċi u prattiċi li uffiċjal għandu jżomm f'moħħu meta qed jinvestiga sit ta' fejn għadu kif kien hemm reat. Dan proċess delikat immens għaliex huwa punt ta' tluq kruċjali għal kisba ta' evidenza importanti f'każijiet kriminali. Dawn ser inkludu l-proċess ta' kif wieħed jiddeċiedi x'jieħu miegħu minn fuq is-sit tar-reat, kif ukoll kif jinġabru traċċi ta' dmija u żraben. Fil-5 ġimgħa ta' taħriġ dawn ser ikunu eżaminati wkoll. Well, of course, these people already do crime scene investigation, so they already have a basic knowledge. We try to carry that on and maybe provide some more information, but the principles are basically some basic also. We do some practical examples also. So at least we try to have them, the theory, used in practice. Il-Ministru Elena Dalli innotat ukoll kif dan huwa pass lejn il-Viżjoni Ewropea tas-sena 2020 fejn 28 stat membru tal-Unjoni ikun parti minn armonizzazzjoni superjuri fejn jitlu dawn it-tip ta' laboratorji. Issa qegħdin inħarsu wkoll fejn ikun hemm armonizzazzjoni tal-laboratorji tal-qasam forensiku fl-Ewropa qegħdin inħarsu lejn 2020, allura aktar ma nkunu aħna imsaħħin u armati f'dan l-erja, aktar sa nkunu nistgħu nikkontribwixxu u ninaqdu ma' dak li trid tagħmel l-Ewropa li trid tasal fih fis-sena 2020.